Kafarnaum kienet belt ħelwa ċkejkna fuq ix-xatt tal-għadira ta' Ġenezzaret jew ta' Tiberjadi jew nkella il-baħar tal-Galilija għalkemm huwa baħar ħelu ta' ilma ħelu, għadira kbira ħafna. Min ikollu x-xorti meta forsi jispiċċa u jieqaf l-inkwiet ma nafx meta iżur l-Art Imqazza, waħda mill-pellegrinaġġi importanti hija proprju fuq din l-għadira, anke Kafarnaum fejn hemm il-fdalijiet tas-sinagoga li fiha daħal Ġesu u fiha wkoll seħħ l-episodju li smajna llum fil-Vanġelu skont San Mark. Għaliex importanti li San Mark ikellimna x'ġara f'Kafarnaum? L-ewwel nett jgħidilna li Ġesu minn Nażaret fejn trabba issa beda jgħix post ieħor f'Kafarnaum. Kienet il-belt li adotta għalkemm kien iterraq ħafna fil-Galilija u l-Ludija bħala ħabb, bħala ċentru fejn ma kienx Nażaret imma kienet Kafarnaum. It-tieni ħaġa huwa li huwa jidħol fis-sinagoga ma jiċħadx it-tagħlim tal-ġens tiegħu lanqas ir-ritwal tal-ġens tiegħu. Ġesu kien ludi devot. Is-sibt kien ukoll iqattu fis-sinagoga. Jaqsam il-kelma ta' Alla, jisma' ir-riflessjonijiet fuq il-liġijiet ta' missierietu. Imma bħal kull raġel ludi kellu dritt ukoll jitkellem dwar il-kelma. Il-kelma tiegħu kienet kelma differenti minn tal-oħrajn. In-nies meta kienu jisemgħuh kienu x'aktar jafu li kien mastru daxxa minn Nażaret, kienu jgħidu ma da jitkellem differenti mill-oħrajn. Il-Vanġelu juża l-kelma seta, is-seta tal-kelma ta' Ġesu. Beda jgħallimhom bħal wieħed li għandu is-seta. Meta min nisemgħu il-kelma ta' Ġesu l-aħwa, ejjew nifhmu li qegħdin nisemgħu il-kelma li għandha seta qawwija. Hija bil-kelma ta' Ġesu pereżempju li minn hawn ftit ieħor il-ħobs u l-inbit li aħna nwasslu fuq l-artal isiru il-ġisem u d-dem tiegħu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu imma bil-kelma tiegħu. Jiena bħal kull saċerdot ieħor ngħid dan hu ġismi, dan hu demmi, mhux ta' Charles Xikluna, imma ta' Ġesu. Is-saċerdot għandu dil-qawwa minkejja d-difett u d-nubiet tiegħu li bil-kelma setana ta' Ġesu il-ħobs u l-inbit ibiddilhom fil-ġisem u d-dem tal-mulej. Is-seta tal-kelma ta' Ġesu li bħal manna fil-Vanġelu tal-lum hija seta fuq il-ħażen, seta fuq ix-xitan. Bil-kelma tiegħu ix-xitan jobdi u dak il-povru li huwa possedut mix-xitan jinħeles. Mhux qabel ma x-xitan jipprova jikxef l-identità vera ta' Ġesu. Inti l-qaddis ta' Alla. Imma Ġesu ma juhux pjaċir bix-xhieda ta' Satana li Satana jgħidlu iskot, iskot. U Satana m'għandux option li fli-jobdi is-seta ta' Ġesu. Mela Ġesu il-kelma setana tiegħu ġejja wkoll mhux biss mill-qawwa fuq il-ħażen, imma ġejja wkoll mill-fatt li kull kelma li qal Ġesu ikkonferma bl-għażliet u bil-ħajja tiegħu. Nieħdu kelma jibsa ħafna l-aħwa. Ġesu qalilna ħobb lill-għadu tiegħek. Kelma jibsa ħafna. Id-dinja għandha bżonna din il-kelma għax aħna nobodu ħafna xulxin, lesti nagħmlu gwerer wieħed kontra l-ieħor, pajjiż kontra l-ieħor, u jekk m'hemmx il-mibeda wara l-gwerra xejn l-aħwa. Min irid ikompli l-gwerra ikebbes il-mibeda bejn il-kedmi. U Ġesu jgħidlek kelma oħra.
ħobb il-ladu tiegħek. U inti tgħid li ma ġejx di l-kelma li qalilna Ġesu, tanti jibsa. X'anke fil-ħajja personali tagħna ikonna xi disgwid, ikonna xi ħadd kif taraħ ma tibqax kalm ħanajtek nagħmilha qabel pulit. X'tagħmel? Il-Ġesu x'tajblu imma dina minn fejn ġibta dil-kelma, minn fejn vvintajta. U inti tisemgħu imsallak fuq is-salib u jgħid lill-missier li għandu s-seta jiqridna l-koll. Aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Għaddej f'baħar ta' agonija, ta' dulur, ta' tbatija u jaqbes għall-edewwa tiegħu. Is-seta ta' Ġesu, l-kelma tiegħu ġejja mill-eżempju ħaj. U għalhekk kull min kien jisimgħu u jaraħ kif iġib ruħu mal-marit, mal-batut, mal-għani, mal-fqir, kien jifhem li l-kelma tiegħu mhix vojta. Il-kelma tiegħu hija kelma setana. L-aħwa nitolbu l-ewwel nett biex ikkunu konvinti bis-seta qawwija tal-kelma ta' Ġesu. Aħna din ħaġa nużawha ma' xulxin, jalla nużawha iżjed. Meta nbierku lil xulxin. Aħna miċ-ċokon rabbewna meta mmorru għand in-nanniet sa kollha mejtin. Għajt benedizzjoni, issa konna nawġuh f'dibezzjoni kienet toħroġ naħseb jien, dik il-kelma li titlob il-barka. Berikni ma, berikni pa, kun imbirek. Dik hija kelma setana, kelma ta' barka. Kelma kera l-kelma tas-saħħ tal-aħwa. Imma l-kelma tal-barka f'isem Ġesu hija ħafna iżgħet qawwija minn kull kelma ta' saħħa. X'aħna ħafna drabi ngħixu fit-terrur anke minn xulxin. Ma rmux ifajjar li xi magħmul, ngħiduha kultant aħna din. Minħabba l-mibeda bejnietna u l-għejra u l-kattiverja. Imma jew nemmnu fil-qawwa tas-seta u s-seta li għandha l-kelma ta' Ġesu, il-barka li nagħtu lil xulxin. U nieqaf parir ċkejken lill-ġenituri. Tejjew qatt tbierku lill-uliedkom, tejjew qatt għamel x'għamel, għamlet x'għamlet. Kun imbierek u tgħidu hekk ħaretej is-sema tagħmel hekk, imma xorta tbierku, xorta tberika għax dik il-kelma li ħirġa mill-imħabba bil-qawwa ta' Ġesu għandha seta' kbira.